Merħba ħbib nilqakom għall-10 programm f'dana l-lat ta' 49 jum biex naslu għal-festa ta' Pentekoste kif fil-fatt aħna kmandati namlu fil-ktib tal-Levitiku fejn Alla l-Missier għalinna biex il-festa ta' Pentekoste neqpaw niċċelebrawa, neqpaw nosservawa minn ġenerazzjoni għall-oħra qatt m'għandha jaf. Fil-fatt anke naraw li Jaxua stess wara li qam mill-mowt lill-apostli u d-disċipli jgħidilhom iqpaw Ġerusalem stennew il-weda. Ma qallhomx issa x'inqamt mill-mowt u ma tkomx għalfejn tkomplu tiċċelebraw din il-festa, anzi qallhom iqpaw hemm u stennew il-weda ta' Alla l-Missier. X'kienet din il-weda ta' Alla l-Missier? Waqt li kienu qed jitolbu, waqt li kienu qed josservaw l-lat tal-Omer 49 jum, fil-50 jum nisel l-Ispiritu Santu fuqhom. U hawnhekk fejn Alla ta' l-Ispiritu Qaddis tiegħu għall-poplu kollha min ifittxu u min irid li jimxi miegħu. Għal-ħsieb tal-lum min nista' naqra passar sieħ, se naqra xi 4 tifrus minn rakkont li nsibu fl-ewwel ktieb ta' Samwel. Immorru fl-ewwel ktieb ta' Samwel, it-tieni kapitlu, ħanaqra l-ewwel versi 17 u 18. Kbir ħafna kien id-dnub ta' żgħażagħ quddiem il-mulej, għax in-nies kienu jistmellu l-offerti tal-mulej. U Samwel kien iservi quddiem il-mulej. U l-mulej żar lil Anna u tqalet u weldet 3 subien u 2 tibniet u żagħżugħ Samwel baqa' jikber quddiem il-mulej. Mbagħad immorru vers 26 fejn l-istess jgħidilna imma żagħżugħ Samwel kien dejjem jikber u jinġib quddiem il-mulej u quddiem il-bniedem. Niżlu wkoll kapitlu 3 vers 19 jgħidilna Samwel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla l-ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Biex nibda niftaħ dan il-ħsieb qasir tal-programm, ejja ħalli mmorru meta konna żgħar. Meta konna żgħar konna naħsbu li nafu kollox. Bil-kemm ma kinux ikellmuna l-ġenituri u nħarsu n-naħa l-oħra u speċi daw fejjif u daw xjuħ. Konna żgħar u konna naħsbu li nafu kollox. Konna naħsbu li nistgħu nagħmlu li rridu, nħarsu lem, nħarsu law, ma ħadd ma jtirna ħadd ejja ħanagħmlu li rridu. U ma konniex nagħtu każ illi kien hemm xi ħadd illi qed jarana. Grazzi il-mulej li meta kbirna tallimna li dejjem hemm xi ħadd qiegħed jarana. Fl-istorja tal-lum fil-flus li qrajt naraw li it-tfal ta' Eli li suppost kienu maqtugħin u dedikati biex jagħmlu is-servizz fit-tempju kienu qed jgħixu ħajja ta' xalaturi, kienu qed jgħixu ħajja ta' żina, kienu qed jgħixu ħajja fejn il-ġibdiet tad-dinja kienu qed jerbħu fuq is-sejħa tal-Alla. Għalkemm xorta kienu jmorru jagħmlu s-servizz tagħhom fit-tempju. Nafu li dana lill-Alla m'oġbux u fil-fatt kien ikkastiga il-familja ta' Eli il għaliex Eli apparti li kien jaf anke b'dak kollu li kienu qed jagħmlu ma waqqafhomx. Bid-differenza hawnhekk li qed naraw hija li Samwel minn xkonitu Samwel kien iservi quddiem il-mulej. X'jiġifieri jiservi quddiem il-mulej? Dik li ħafna drabi jiena qed ngħid anke f'dawn il-programmi. Jagħmel x'jagħmel kien jagħmlu biex joġob il-Alla. Illum irridu kull ma nagħmlu irridu ngħidu ma kieku Jaxua x'kien jagħmel. U meta nagħmlu dak li Jaxua kien jagħmel, allura aħna ħanoġbu lill-Alla. Meta noġbu lill-Alla ħanikbru f'Alla. U meta ħanikbru f'Alla ħaninoġbu ma' Alla u anke mal-bniedem. Fil-fatt għandna għażla. Għax anki Samwel kellu għażla, Samwel ma kienx differenti mill-oħrajn, kien biss jażel dak li hu ta' Alla il-Missier. Kien jażel x'jagħti pjaċir lill-Alla u dak kien jagħmel mhux x'jagħti pjaċir lilu, imma x'jagħti pjaċir lill-Alla. U allura naraw li Samwel kien dejjem fit-tempju isservi lill-Alla. Aħna wkoll illum għandna għażla. Għandna għażla jekk namministrawx għal Alla jew nkella għalina nfusna. Jekk mhux se nħallu d-dinja tkaxkarna magħha, jekk mhux se mmorru nfittxu l-pjaċiri tad-dinja, l-pjaċiri tal-ġisem, jew nkella ħanfittxu x'joġob lill-Alla u nagħmel lilu. Naraw li
mill-kelma tedinna hawnhekk Samuel iffokat fuq li amministra għal Alla kien ukoll miżmum il-bogħod mid-dnub. Meta aħna verament nażlu ngħixu ħajja li toġob il-Alla, awtomatikament nifqu nagħmlu id-dnub. U l-moment li aħna nifqu nagħmlu id-dnub allura nistgħu issa bħal Samuel nikbru f'Alla, nersqu aktar fil-preżenza tiegħu, nidħlu aktar fil-preżenza tiegħu. Insiru nafu ħafna iktar lill-Alla, insiru nafu ħafna iktar min huwa Alla. Insiru nafu aħna minn aħna għal Alla f'Jaxua is-Sid u s-Salvatur tagħna. Naraw li Samuel mhux tal-li kien iffukat, imma tal-li qatt ma ħaseb li kiber biżżejjed waqaf. Imma mill-frus li rajna 4 frus differenti li hemm naraw li Samuel baqa' jikber. Illa għaliex Alla huwa kbir immens u b'dan il-moħħ li għandna żgurna ma nistgħux nifhmu dak kollu li Alla hu. Imma ma jfissirx li nifqu nippruvaw nitalmu, li nifqu nippruvaw infittxu biex nikbru f'Alla il-Missier. Fil-fatt Samuel baqa' dejjem jagħmel għażliet tajba, għażliet li jogħġbu lill-Alla. U meta nagħmlu hekk, ħanikbru f'għajnejn Alla. L-għażla li nagħmlu waqt li qegħdin fil-preżenza tal-Alla, l-għażliet li nagħmlu waqt li qegħdin fil-preżenza tal-Alla, ħbib tiegħi għandhom il-konsegwenzi tagħhom. Allura huwa importanti li ngħixu dik il-ħajja bħal ta' Samuel, mhux Samuel bistax, anke l-Apostlu Pawlu fl-ittra lir-Rumani wkoll jħeġġiġna biex nikbru f'dak li aħna f'Alla l-Missier. Araw xejn l-Apostlu Pawlu fl-ittra lir-Rumani kapitlu 12, ħanaqra versi 1 u 2. Nitlobkom ħunħuti għal ħnina tal-Alla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, għaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri il-qima spiritwali tagħkom. L-istess ħaġa li kien jagħmel Samuel. Dak li qed jgħidilna Pawlu, vers 2. Timxux max-xejra tad-dinja bħalma kienu jagħmlu iż-żgħażagħ l-oħra u Ulied Eli u ħafna żgħażagħ oħra fir-rakkont ta' Samuel. Timxux max-xejra tad-dinja iżda nbiddlu skont it-tiġdid ta' fehmitkom biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla u x'inhu t-tajjeb li jogħġbu x'inhu perfett. Mela jekk irridu nkunu nafu x'inhi r-rieda tal-Alla f'ħajjitna rridu nagħmlu dak li jogħġob lilu. Meta aħna nimxu fit-traqatu, Alla ħajmexxina fejn irrid u sabiex nagħmlu dak li aħna imsejħa biex nagħmlu fl-għalqa tiegħu. Tajjeb? Jedinna wkoll l-Apostlu Pawlu għaw sabiex narfu wkoll x'inhu tajjeb li joġob il-Alla. U biex tkun taf x'inhu tajjeb li joġob il-Alla għala x'qed jgħidlek biex tagħmel fl-istruzzjonijiet tiegħu fit-Tora dik il-kelma li ħafna illum fil-knejjes moderni jibżgħu minnha meta semmija jinbidlu. Fit-Tora Alla qed jgħid nisma' għamlu dawn l-affarijiet biex toġbuni u tagħmlux dawn l-affarijiet għax dawn l-affarijiet ma jġbunix. Dik hija t-Tora ma mhijiex xi ħaġa ta' barra minn hawn. It-Tora hija l-istruzzjonijiet ta' kif għandna ngħixu biex noġbu lill-Alla. U fil-fatt jekk se nagħmlu bħal għamlu Ulied Eli u ma neħdux l-Alla bis-serjetà, jekk se noqogħdu meta suppost qed nibbażaw fuq Alla, noqogħdu noħduh nidu aħna for granted minn għalina li Alla mhux se jgħid xejn, tajjeb, waqt li anke inkunu qed nisfruttaw il-barkit tiegħu għax hemm ħafna jippretendu li jirċievu l-barkit mantallna imma għalhekk ma jridux jimxu mat-Tora. Meta Alla qal jekk timxi mat-Tora jiena nbirkek. Allura x'ikun qed jiġri? Inkunu qed nużaw il-Alla għal bżonnijiet meta aħna għandna bżonn. Meta jiġri hekk dik is-saħħa spiritwali ġewwa fina titla'. Illa li Alla m'għandniex nużawh biss meta għandna bżonn, l-Alla għandna nfittxuh dejjem, għandna naraw li dejjem nimxu fit-traqatu u dejjem nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dak li jogħġob lilu hija xi ħaġa kbira, mhux xi ħaġa żgħira ta' irridu nifhmu x'jiġifieri fil-fatt illum din il-ġimgħa fil-paraxà li ħanistudjaw fis-sinagoga ta' Malta Messjanika hija l-paraxà xemini fejn fiha niltaqgħu naqraw fuq il-mowt ta' Nadab u Abiħu illi daħlu fit-tinda tal-laqa, għamlu sagrifiċċju
għamlu s-sagrifiċċju daw biex jifaħru lill-Alla biex jingrazzjaw u Alla qatilhom. Għaliex Alla qatilhom? Għax is-sagrifiċċju ma kinux qed jagħmluh kif qallhom Alla, kienu qed jagħmluh kif derilhom huma li jistgħu jersqu lejn Alla. U għalhekk huwa importanti illi nimxu mal-liġijiet tal-Alla. Għalhekk huwa importanti illi nimxu mal-istruzzjonijiet tiegħu. Illa għaliex mhux dak kollu li jaħseb il-bniedem jgħod tal-Alla. Għall-Alla jgħod dak li qed jgħid hu. Jekk ser nażlu nservu fil-preżenza tiegħu u ħanħallu l-mulej jaħdem fina għas-servizz tiegħu, allura niksbu insibu favur kemm quddiem Alla u kemm quddiem il-bniedem. U hawnhekk fejn huwa meta nistgħu nikbru f'Alla meta nagħmlu dak li hu qed jgħidilna biex nagħmlu. Meta nagħmlu dak li joġob lilu. Il-pija ma nistgħux nikbru f'Alla, il-pija ħanibqgħu jaqpa' jikber il-jien ġo fija. Jekk jien ħanibqa' nagħmel li joġob lili, jekk ħanibqa' nagħmel dak li jiena rrid, ġo fija se jikber il-jien. Mentri aħna rridu nkunu bħal Samuel, nikbru f'Alla, mhux f'li naħsbu aħna. Sija jekk aħna tfal qed nikbru, sija jekk aħna dixxipli ġodda, għandna għażla x'nagħmlu. Jew nażlu nixjieħu, jew nażlu li nikbru. Hemm differenza bejn tixjieħ u tikber, inti tista' tixjieħ u toqgħod bil-qeda fuq siġġu tgħid amen u ħallelujja kull meta ir-raj spiritwali jgħid xi ħaġa u tista' tikber spiritwalment. Illa għaliex fittex il-Alla tara Alla xi jrid u tagħmel dak li Alla jrid. U meta nagħmlu hekk għandna l-garanzija Alla stess qed itina illi nikbru fih, ikabbarna. Għaliex għax Alla jridna nimxu quddiem, Alla jridna li nikbru fih. Mela ejja ħalli illum nażlu li mhux nieħdu biss mill-preżenza tiegħu. Ejja llum nażlu li mhux meta għandna bżonn niġu għantala please tini, please għandi bżonn, please għamilli di. Le, ejja nażlu li il-ħin kollu nkunu fil-preżenza tal-Alla u nagħmlu dak li joġob lilu. Meta aħna nagħmlu dak li joġob lilu, Alla wedna li jkun magħna dejjem u kullimkien. U jekk Alla qiegħed magħna u kullimkien, allura irridu noqogħdu attenti li f'kull ma nagħmlu għax Alla qiegħed hemm, irridu nagħmlu dak li joġob lilu. Waħda mill-affarijiet fil-fatt li rridu nagħmlu hija nkunu kapaċi niddixxernu bejn dak li huwa komuni u dak li huwa qaddis. Irridu nkunu kapaċi niddixxernu bejn dak li Alla jsejjaħlu tajjeb, nadif u dak li Alla jsejjaħlu maħmuġ. Speċjalment meta niġu għall-ikel li niklu, dak li Alla qal laħam li mhuwiex ikel għalikom għax huwa maħmuġ, irridu nkunu kapaċi niddixxernu li hu dak il-laħam li nistgħu niklu ma niklux. Fil-fatt, Alla jgħidilna kunu qaddisa għax jien qaddis. U biex nkunu qaddisin kif jixtieq li Alla nkunu, irridu nimxu mal-istruzzjonijiet tiegħu, irridu nimxu mat-Tora tiegħu. Meta nagħmlu hekk bħal Samuel nikbru fil-mulej. Mhux il-fatt li għax tattendi s-service. Il-fatt li inti tattendi s-service u tmur iċ-ċerċ jew il-Knisja ma jfissirx li ħad tikber fil-mulej. Tikber fil-mulej meta tagħmel dak kollu possibbli u anki kif rajna anki fil-programm tal-bieraħ ta' nagħmlu dak kollu possibbli sabiex nikbru fil-mulej, sabiex ikonna qalbna pura, naraw li nagħmlu l-għażliet it-tajba. Irridu nistinkaw fil-fatt, hekk jgħidilna l-Apostlu Pietru. L-Apostlu Pietru għedna anke fil-programm tal-bieraħ jgħidilna stinkaw sabiex tikbru fil-virtu, fl-erf, fil-mħabba, fil-reżan, fis-sabar. Meta nagħmlu dal-affarijiet, meta nistinkaw biex noġbu lil Alla nikbru fih. Ejja ħalli nagħlqu dana il-programm b'talba qasira bħas-soltu, missier qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, niġu quddiem it-tron tiegħek mulej, narfu it-tjubija, il-qdusija tiegħek missier qaddis, u għaldaqstant nitolbuk sabiex tallimna mulej sabiex verament nimxu fil-qdusija tiegħek. Missier mhux aktar dak li rrid jien, imma dak li trid inti f'ħajti mulej.
tħallinix missier nixxieħ mingħajr ma nikber. Għamel li nikber fil-kelma tiegħek, għamel li nikber fik Mister Qaddis. Ħalli kull jum inkun fil-preżenza tiegħek, kull jum inkun qrib tiegħek Mister Qaddis. Urini u għallimni traqatek. Għaliex fi traqatek, fil-liġi tiegħek biss jien insib il-għaxqa tiegħi mulej. U din hija t-talba tiegħi, din hija xewqet qalbi mulej li nimxi fi traqatek. Din hija xewqet qalbi mulej li nimxi fil-liġi tiegħek. Għaliex fil-liġi tiegħek hemm il-ferħ. Il-liġi tiegħek mhijiex tqila Mister Qaddis. Jexuwa stess qalilna erfgħu il-madma tiegħi, il-madma tiegħi huwa ħafif. Mister Qaddis jalla neqpa' miexi dejjem lejn nkun qrib tiegħek il-ħin kollu. U nżomm il-bogħod minn dak li huwa jien. Mulej nfaħħar l-ismek, nollih u niglorifikah l-isem fuq kull isem Mister Qaddis. Inti li tista' kollox, inti li għalejk xejn mhu impossibbli Missier. Nirringrazzjak illi qedtejna sabiex nikbru fik mulej u narfu inti min int. Mister Qaddis fisem ibnek Jexua il-Messija s-Situ s-Salvatur tagħna, irresqulek dina it-talba quddiem it-tron għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor għada ħbib tiegħi fisem Sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.